fis-61 il-Knisja kienet għamlet titnub il-mejjet fuq l-eżekuttiv tal-Malta Labour Party. U allura il-papa li peress li kien fl-eżekuttiv kien wieħed minn dawk li kellu tnub il-mejjet. Ġi interdetjat. Kif eħxa dil-ħagġa x'missira kien kredenti wkoll, Iva, il-papa kien ibati ħafna li ma jistax imur knisja, ma jistax imur. Ġejna ostracized minn ħafna sezzjonijiet il-familja kollha biex ngħidlek. Per eżempju, ħija żgħir kien wasal biex jagħmel il-proċett, il-maritu jagħmlu l-proċett ħażebuġ, fejn kien papa xumbat eventually il-papa movja in 1958-59 movja ħażebuġ. U daw kienu nies li probabbli kienu parti mill-komunità tagħkom, le? Kienu li ma ħallewx jagħmel il-proċett, kienu l-arċiprit ta' ħażebuġ, Zammit Gabarretta, sewwa. Kienu tnejn, l-arċiprit u ħuħ. Dawk. Pero l-mama ma rridix taċċetta, ma rrid tkellem lill-Lis of Gonzi, mhux Gonzi, sorry, lill-Lis of Gallia, u Gallia qallu jien ma nindaħalx. U ħasel idejh. Mbagħad sema il-kappellan jew arċiprit tal-Gudja, u bat risposta lill-mama għallu ġib it-tifel il-Gudja u nagħmlu l-proċettin. U għamlu l-proċett il-Gudja. Kontra r-rieda tal-Knisja? Kontra r-rieda ta' Gonzi, l-ordnijiet ta' Gonzi. X'kien jingħata fid-dar fuq dal-famuż Gonzi tal-karattru? Jien tisix ma kontx dejx mal-papa, kon ninżel biss il-weekend, jien il-weekend. Kien jiġi għalija s-sib fil-għaxija, jara n-nies ħaddingli bħala notar. Imbagħad f'xi 10 bil-lejl nitla fil-karozza mal-papa, inniżinna ħażebuġ, nidħol mal-ewwel fis-soda norqod, fil-għodu kmieni. Fit-8 mur il-quddis ta' ħażebuġ, il-quddisa tal-Knisja, il-parroċċa. Miegħu? No, u ma setax jiġi. U ma setax jiġi. Konni mor jiena u l-mama. Ma qabel l-interdet kien jinżel magħkom? Kien jiġi, ġiet li ġifieri, ġiet li mar postijiet oħrajn ukoll. Ma kien imur. Issa se riżalt li kellu l-internet kien avviċinaw ukoll il-patrijiet tal-Franċiskani li kienem kellhom il-Knisja żgħira fuq il-Kalkara, fuq is-swar tal-Kalkara, u kien imur hemmhekk u jqer hemmhekk. Ovvjament, dawn l-affarijiet kif tafhom kien qed jgħidhomlok wara? Darba minnhom mort miegħu. Sewwa. U drabi oħra kien jgħidilna, kien jgħidli. Għalik, il-pożizzjoni li ħadet il-Knisja dak iż-żmien, x'taħseb dwarha? Ma kienx sewwa, ma kienx korretta, però kienet illum li studjajt l-istorja. Gonzi kien għamel l-istess ħaġa in-1930 lil dana, lil Strickland u lil Colonel Savona, il-Colonel Savona, li kienu joint members tal-gvern dak iż-żmien, sewwa, u kien għamel id-dub il-mejjed fuqhom. Tiftakar il-każ ta' Terino li kien iddikjara, kien waiter li iddikjara li ra l-Strickland bil-fardal. Le, ma nafix l-istorja. Le, ma nafix. Le. Strickland bil-fardal tal-Mażuni, ġifieri. Tal-Masonerija, għalhekk imbagħad Gonzi. Le, ma nafix l-istorja. Tista' tina naqra iktar sfond dwar fiex tikkonsisti. Dana Gonzi kien l-ewwel Gonzi tinsiex. Kien abbużiv naqra Gonzi. Kien ħafna abbużiv. Fajjar bla doċiż. Tinsiex, però Gonzi beda il-karriera politika tiegħu xi qasisin ħafna minnhom kienu kollha fil-politika back in the 1920s. Kien rappreżentant tal-Malta Labour Party, tal-Labour Party, Gonzi. Mbagħad meta laħaq Isqof Tawdex kien ħadha bla qabel kontra il-Strickland partikolarment. Abdul Shahad biex this was a frame up for sure. Għalkemm it is probable li Strickland kien Mażuni għax biex kun fiċ-ċivil Ingliż ħafna drabi kienu kollha fil-Mażonerija. Imma dan ġab wieħed li qal li kien waiter li qalu li ddikjara quddiem Gonzi li da ra lil Strickland li bes il-fardal waqt okkażjoni
li kien mqabbad biex jiservi. U on that basis għamel id-dub il-mejjed. Fuq Strickland u l-interdet, ovvjament. This was, mbagħad in 1930, 31, inqalet l-Ingliżi ma qadux fuq il-Knisja Maltija, imma għamlu kuntatt mal-Vatikan. U l-Vatikan bat Monsignor Robinson biex jagħmel inkjesta Malta fuq church-state relationship. Mela, tlaqna?